Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Kristu irxox trebbieħ fuq il-mewt u d-dnub tkun magħkom il-koll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Imbagħad għalilhom parabola biex jurihom li għandhom dejjem jitolbu bla ma jaqtaw. Għalilhom: kien hemm f'belt wieħed imħallef li la kien jibża minn Alla u lanqas iħabbel rasu minn ħadd. F'dik il-belt kien hemm waħda armla u kienet tmur għandu u tgħidlu: għamilli ħaq kontra l-għadu tiegħi. U ma rridx u dam ħafna hekk. Iżda mbagħad bejnu u bejn ruħu qal: mhux għax nibża minn Alla jew għassa nħabber rasi minn nies, imma għall-inqas għax din l-armla dejqitni, ħanamlilha ħaq biex ma tibqax ġejja u sejra sa ma tifnini. U l-mulej qal: isimgħu ftit x'jgħid l-imħallef il-ħażin. Imbagħad Alla lill-magħżulin tiegħu li jgħidulu lejl u nar sejjer ma jagħmlilhomx ħaq. Se joqgħod itawwal magħhom. Jien ngħidilkom li malajr jagħmlilhom ħaq. Imma taħsbu intom li bin il-bniedem se jsib il-fidi fuq l-art meta jiġi? Il-kelma tal-mulej tifħir. Ħuti jeżies, iż-żmien tal-pandemija ħalla effetti qawwi fuq ħajjitna. Din il-prova hija okkażjoni biex nagħtu xhieda tal-fidi tagħna, biex nissettqu fit-tama u nitwettqu flimkien ġesti ta' mħabba permezz ta' opri ta' karità tar-ruħ u tal-ġisem. Ħafna ġew milquta mid-dbatija għax tilfu persuna għażiża jew ma setgħux ikunu magħha jew tħalli din id-dinja jew waqt id-difna. Ir-relazzjonijiet familjari u soċjali għaddejjin minn prova jibsa. Il-kriżi ekonomika u n-nuqqas ta' xogħol inislu biża' dwar il-futur dejjem iżjed inċert għall-familji tagħna. F'din l-esperjenza xi ftit jew wisq inħossuna bħala l-ewwel komunità nisranija li jittest tal-Atti tal-Apostli jiddiskrivija b'dan il-kliem. Fl-istess ħin, il-Knisja kienet qiegħda titlob lil Alla bil-ħerqa. Ejjew aħna wkoll ninaqdu flimkien u nitolbu bil-Alla bil-ħerqa. Nollu qudiemu it-talb tagħna ħalli jagħti widen għal dak li nitolbuh. F'dan ix-xahar ta' Mejju ejjew ninaqdu madwar il-Papa li qed isejjaħ il-Knisja kollha biex flimkien ma' Marija Omm Alla titlob għat-tmiem ta' dan it-tiġrib. Il-lampa li għadna kemm xelna tfakkar lill-komunità tagħna li aħna ġejna imsejħin biex nitolbu għat-tmiem tal-pandemija. U b'mod partikolari illum nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa għal foqra, għal dawk bla saqaf fuq rashom u għal persuni f'diffikultà ekonomika.
ejjew nitolbu. U matul din il-ġurnata insibu l-ħin biex f'dan is-santwarju għażejs tal-Madonna ta' Pinu nisru. U minn hawn nistiednu wkoll lil dawk li ma jistgħux ikunu preżenti magħna biex tul dan il-ġurnata il-koll jingħaqdu magħna fit-talb minn djarhom, mill-postijiet tax-xogħol, mill-komunitajiet parrokjali mifruxa f'pajjiżna. U fil-bidu ta' dan il-jum, jew għalhekk aħna flimkien nitfgħu ħarsitna fuq il-Madonna Pinu nitolbuha u ngħidula. Taħt il-ħarsien tiegħek nistkennu Om Qaddisa ta' Alla. La twarrabx minn quddiemek it-talb li nagħmlulek fi ħtiġijietna u eħlisna dejjem minn kull tiġrib, o Verġni glorjuża u imbierka. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal-Ruħ George u Stefnu Galja. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal-misteri għaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, jifraħ dejjem il-poplu tiegħek biż-żogħżija imġedda ta' ruħu, biex kif int sebbaħtna u ferraħtna mill-ġdid bil-grazzja tal-adozzjoni, hekk ukoll b'qalbna qawwija fit-tama nistennew il-jum tal-qawmien mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arim il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-folla tal-Filippin qamet kontra Pawlu u Sila. Il-maġistrati ċartulhom ħwejjiġhom u ordnaw li jsawtuhom bil-bsaten. Wara li tawhom xeba sewwa tefgħuhom il-ħabs u taw ordni lill-assis biex iħarishom tajjeb. Kif irċieva ordni bħal din, l-assis tefagħhom il-ħabs, il-ġewwa nett, u qaflilhom saqajhom b'ċib tal-injam. Għal ħabta ta' nofs il-lejl, Pawlu u Sila bdew jitolbu u jfaħru lill-Alla bl-innijiet u l-ħabsin jisimgħuhom. F'daqqa waħda sar terremot hekk kbir li s-sisien tal-ħabs teżu, minnu fih il-bibien kollha nfetħu beraħ u nħall l-irbit ta' kulħadd. Kif l-assis stembaħ u ra l-bibien tal-ħabs miftuħin beraħ, silet is-sejf u kien se jneħħi ħajtu bideħ, għax tħajjel li l-ħabsin kienu ħarbu. Imma Pawlu għajjad bleħenoli u qallu, tagħmel ebda ħsara lilek innifsek għax aħna l-koll hawn. L-assis talab id-dawl, daħal jiġri u mried bil-biża' inxteħed f'riġlejn Pawlu u Sila. Imbagħad ħariġhom barra u qalilhom, Sinjuri, x'għandi nagħmel biex insalva? Huma weġbuh, emmen fil-mulej Ġesu u ssalva int u l-familja tiegħek. U ħabrulu il-kelma tal-mulej lilu u lil dawk kollha li kienu f'daru. Dak il-ħin stess bil-lejl l-assis ħadhom miegħu, ħasslilhom il-ġrieħi u bla telf ta' żmien ta'mmetu u niesu kollha. Imbagħad tellaħħom id-dar tiegħu, għamlilhom mejda u feraħ man-nies kollha ta' daru tal-li kien emmen falla. Il-kelma tal-mulej. Mulej il-lemenija tiegħek is-salvani. Mulej il-lemenija tiegħek is-salvani. Irrodlok ħajr mulej b'qalbi kollha għaliex int smajt kliem fommi quddiem l-Allat irrid nannilek b'wiċċi fl-art ninxteħed quddiem is-santwarju tiegħek. Mulej il-lemenija tiegħek is-salvani. Irrodlok ħajr għat-tieba u l-fedeltà tiegħek għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Meta sejjaħtlek int weġibtni, kattarli il-qawwa f'ruħi. Mulej il-lemenija tiegħek is-salvani. Il-lemenija tiegħek is-salvani. Il-mulej iżomm kelmtu miegħi, it-tieba tiegħek mulej tibqa' għal dejjem, la titlaqx emil idejk. Mulej il-lemenija tiegħek is-salvani. Alleluja, alleluja. Nibatilkom l-Ispirtu tal-verità, jgħid il-mulej, u jwassalkom għal-verità kollha. Alleluja. Il-mulej ma'kom.
Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Issa sejjer għand dak li batni, u ħadd minnkom ma jistaqsini fejn sejjer, imma xettilkom dan, qalbkom imtliet bin-niket. Madana kollu ngħidilkom, sewwa jaqblilkom li jien mmur, għaliex jekk ma mmurx, id-difensur ma jiġix għandkom, imma jekk immur nibatulkom. U meta huwa jiġi, juri lid-dinja li għandha żball dwar id-dnub, il-ġustizzja u l-ġudizzju. Id-dnub fil-li huma ma jemnux fija, il-ġustizzja fil-li jinsejjer għand il-missier u intom mintomx se tarawni iżjed, il-ġudizzju fil-li l-prinċep ta' din id-dinja huwa ġa ikkundannat. Il-kelma tal-mulej. Il-kelma ta' Kristu hija kelma li trid tagħtina dejjem il-ħajja. Hija diġà jippreparana f'dan il-Vanġelu f'dawn il-jiem issa li ġejjin biex aħna niftħu qalbna ħanilqgħu id-don tiegħu. U x'inhu id-don ta' Kristu li lili iżomni ħaj, li lili ma jnikkitnejx, li lili ma jsewwadlejx qalbi. Huwa id-don tal-Ispirtu Santu. Iju għalhekk iżjes nitolbuh il-mulej jagħtina id-don tal-Ispirtu Santu biex aħna ngħixu din il-ħajja tagħna fuq din l-art fil-grazzja tal-imħabba tiegħu. Dan huwa id-dnub. Id-dnub mhux li nikser sempliċi kmandament. Id-dnub huwa aktar profond. Inwarrab kmandament x'ifisser qed inwarrab dak li l-mulej jrid li nagħmel. Qed inwarrab lil Alla. Ħafna drabi aħna nittrattaw ma' Alla jisna għandna lista u hu jimmarka tajjeb jew ħażin, tajjeb jew ħażin. Ħajkun kull ħaġa li nagħmlu imbuttata mill-imħabba tagħna lejh. Jiena nobdi lill-Alla ngħix il-kmandamenti tiegħu mhux għax nibża minnu li ħajjikkastigani, imma għax naf li Alla jrid lil ġejt, li Alla jħobbni. U meta jiena ngħix u nagħmel dak li jgħidli, hemmhekk insib il-paċi. Ejja ħuti, nresqu issa b'fiduċja lill-Missier u nitolbuh u nresqulu it-talbiet tagħna u ngħidu flimkien: xerret fuqna mulej il-grazzja tal-Ispirtu tiegħek. Xerret fuqna mulej il-grazzja tal-Ispirtu tiegħek. Nitolbuk biex l-Ispirtu jagħti l-qawwa lill-Knisja fil-ġlida tagħha kontra l-gideb tax-xitan. Nitolbu: xerret fuqna mulej il-grazzja tal-Ispirtu tiegħek. Nitolbu biex is-soċjetà tiġi mħarsa mill-kriminalità u fl-istess ħin terġa' tikber il-paċi fost iċ-ċittadini onesti. Nitolbu biex imqawwijin il-kol kemm aħna mill-Ispirtu tal-verità nifilħu nifqu lil-ħażen u naħarbu id-dnub u nagħmlu it-tajjeb. Nitolbu xerret fuqna mulej il-grazzja tal-Ispirtu Santu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, il-mara li poġġiet ħajjita għad-del tal-Ispirtu Santu, nitolbuk mulej kompli bierek u qaddes il-familji kollha tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa, il-qawwa, il-kuraġġ lill-morda u l-dak kollha li jduru bihom fl-isptarijiet u fid-djar tagħna. Nitolbu
fiskiet inresqu it-talb tagħna. Qaddisna missier bil-faraġ tal-Ispirtu dijek biex nobdu lill-Ibnek Ġesu ħallim soffijejn b'demmu niksbu il-grazzja u isliem bil-kotra u li jgħix wi saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Atina mulej li dawn il-misteri tal-għid iqanqluna dejjem ħalli nroddulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem bi Kristus Jedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu lubna il-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għid tagħna. U eret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna ħajja fis-safa u fiż-żbuħija kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema u s-setat tal-anġli jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda itennulek. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewwiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Għaddejs ta' sewwint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa il-ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' dejjem, id-demm li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk.
U miċċa kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati jarina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull imkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżda kelma waħda, ruħi tkun fejn. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. Issa Mawlej, it-talb tagħna biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li bija ċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u weħejjuna għall-lejna ta' dejjem bi Kristu Siedna. Hekk mill-ġdid infakkarkom dwar l-intenzjoni ta' dan il-jum li il-Papa qed jitlobna biex matul din il-ġurnata illum aħna niftakru fil-foqra u dawk li m'għandhomx saqaf fejn ipoġġu rasu. Il-Rużarju imbagħad il-lejla se jiġi jimxandar mis-santwarju iddedikat lil Madonna tal-Foqra ġewwa il-Belġju. Kun hawnhekk imxandar anke dirett fuq dawn l-screens li qegħdin taraw fis-6 ta' filgħaxija. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-maqde